Għaddi ġimma mindu l-Ministru Klajt Karwana preżenta l-budget tal-2025, budget li kien meqjus minn ħafna bħala wieħed li ma preżenta l-ebda viżjoni. F'opinjoni pubblikata fil-Gazzetta Malta Today mill-perit Michael Falzon intqal li d-diskors tal-budget falla kompletament meta komparat mal-aspettattivi li kien hemm fost iċ-ċittadini. L-eks Ministru fakkar li l-budget għandu lan li mhux sempliċement jagħti miżuri ġodda iżda ipoġġi viżjoni għal snin li ġejjin minn dak il-partit li jkun fil-gvern. Iżda din il-viżjoni ċarament kienet nieqsa mid-dokument ta' 90 paġna. Il-perit Falzon innota kif dan il-budget nesa kompletament wedit passati li saru minn dan il-gvern, bħal-mina bejn Għawdex u Malta u triq li tieħdok għal-mini ta' Santa Venera, dan apparti il-metro. Kollha viżjonijiet fil-manifest elettorali bħal kieku rridu sempliċement iżidu l-ammont ta' wedid biex jimlew dan il-manifest mingħajr konvinzjoni li verament isiru. Michael Falzon irrikonoxxa wkoll il-fatt li f'dan il-budget il-Ministru fl-ebda mument ma semma li se jsiru proġetti infrastrutturali ġodda. Bil-budget jonqos ukoll milli jindirizza l-ammont kbir ta' dejn li l-Gvern għandu fil-Kaxxa ta' Malta. L-eks Ministru jsemmi nuqqasijiet fis-sistemi tal-pensjoni, fl-enerġija u kull settur ieħor. Lista ma tispiċċaqat. Budget li wera kemm hi meħtieġa l-bidla u bidu ġdid tal-pajjiżna. Kollha kwistjonijiet li l-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek ilu jindirizza l dawn l-aħħar snin wara li ltaqa' kemm mal-imsieħba soċjali u anke ħass il-pols tan-nies. Iżda, b'differenza, il-Gvern taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela qed jibqa' jażel li jgħaddas rasu fir-ramel u jinjora it-talbiet tal-poplu Malti fosthom li titneħħa it-taxxa fuq il-kola u li jinħolqu setturi ekonomiċi ġodda pagi aħjar.